Aprili li għadda ġab miegħu jiem aktar impenjattivi għall-Ajruport Internazzjonali ta' Malta hekk kif għaddew mit-terminal ta' pajjiżna aktar minn 513,000 passiġġier. Dan it-total ifisser irkupru ta' 78.7% tal-livelli ta' traffiku ta' qabel il-pandemija, jiġifieri l-ogħla rata ta' rkupru li rreġistra l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta s'issa. Matul l-aktar ġimgħa impenjattiva tax-xahar li għadda li ħabtet bejn it-18 u l-24 ta' April, l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta laqa' 133,267 passiġġier li ma' total huwa bejn wieħed u ieħor komparabbli ma' traffiku fl-ajruport fl-ewwel xahar tas-sena. L-aqwa swieq baqgħu l-istess kif kienu f'Marzu bl-Italja fil-quċċata tal-lista b'114,700 passiġġier. Wara jiġu swieq tar-Renju Unit, Franza, l-Ġermanja u l-Polonja. Minkejja li dan ix-xahar jawgura tajjeb għat-turiżmu f'pajjiżna, dejta li ġiet ippubblikata riċentement tal-ewwel kwart tas-sena turi li Malta komplet tirkupra aktar bil-mod mill-kompetituri Mediterranji tagħha. Intant qed ikun imbassar li l-ajruport ta' pajjiżna se jkun qed jilqa' 1.8 miljun turist sal-aħħar ta' din is-sena, ammont simili għal dak li rajna lura fl-2015.